Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil kompla jenfasizza b'kemm kburi b'dak li l-Partit Nazzjonalista għamel fl-aħħar snin. F'attività politika fiż-Żejtun, Simon Busuttil iddefenda rekord ta' Gvern Nazzjonalista. Aħna kburin ħafna b'dak li għamilna. Din mhix l-ewwel darba tul din il-kampanja elettorali li l-kap Nazzjonalista ddikjara dan. Saħansitra f'iktar minn okkażjoni waħda, Simon Busuttil qal il-problema tal-Partit Nazzjonalista ili ma jiftaħarx biżżejjed. Sfortunatament aħna tal-Partit Nazzjonalista ma niftaħrux b'xi ħaġa illi nkunu diġà għamilna. Intant anke il-GRTU l-Kamra tal-Ispiżjara xejn u għajdu tal-Oppożizzjoni dwar diskriminazzjoni politika fl-ispiżerija tal-għażla tiegħek, Simon Busuttil baqa' jirrepeti l-istess ħaġa anke jekk ma ġab ebda provi. Illi n-nies imorru l-ispiżerija għall-mediċini u jirrealizzaw illi l-mediċini b'xejn qegħdin joħduhom tal-qalba u min mhuwiex tal-qalba mhux qiegħed isibhom il-mediċini b'xejn, dawk out of stock għalihom. Waqt din l-attività, il-kap Nazzjonalista kompla għaddej b'attitudni negattiva u s-sokta jirrepeti l-kritika lejn il-Gvern. Saħansitra qal ukoll li mhux se jibża'. Aħna maħniex ser nibżgħu minnu.